Fit-tielet kwart ta' din is-sena x-xogħol f'pajjiżna żdied b'4.5% dan meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena l-oħra. Fi statistika li ħareġ l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika intqal li bejn Lulju u Settembru li għadda aktar minn 250,000 ruħ kienu jaħdmu f'Malta. In-numru ta' nies qiegħda f'pajjiżna kien kważi 2%. Fuq kull 100 persuna li jgħoddu bejn il-15 u l-64 sena, 3/4 tan-nies kellhom xogħol. 83% ta' dawn il-persuni jaħdmu kienu rġiel, dan fil-waqt li r-rata ta' nies impjegati kienet ta' 63%. L-akbar rata ta' nies jaħdmu kienet irreġistrata fil-kategorija tal-età ta' bejn il-25 u l-34 sena. Ftit aktar minn 220,000 persuna li kienu jaħdmu fit-tielet kwart ta' din is-sena kienu jaħdmu full-time, dan fil-waqt li 16% kienu jaħdmu għal rashom. Intant l-NSO spjega wkoll li kważi 31% tal-persuni li jaħdmu għandhom edukazzjoni f'livell terzjarju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.